dik jiena. Mela, nitla fil-ġenerat jiġi ħdejja, saf l-axar u mux tilqas. Mela, saf kemm inħobbu. Nitla ukoll Liljana, jerqod innaħa wkoll. Jew. Sekonda, qed ippreparati hemmhekk, all right. Kif ħalli? Di, naqra eċitat anke jien. How bad is it? Le, le, jela, jela. Ella, mhux ġbira dak ir-rigal, please. Taħt is-siġra. Mela, Gerard, ħana l-qubik fl-axħar u mhux tinqas, ħadd tkun inti kenna kejk l-ewwel għandna aktar kejk. U ċ-ċirasa fuq il-kejk. Imma inti ħadd tkun iċ-ċirasa fuq il-kejk, spjega naqra Ġożmar. Mela, hawnhekk Gerard. Għandna kaxxa ta' rigal li kienet taħt il-Christmas tree tul il-programm kollu jien bdejt il-programm proprju b'din il-kaxxa. U għadtilkom li hawnhekk għaw xi ħaġa fiha din il-kaxxa. Mela, inti mort tirrappreżenta lil Malta diversi drabi fil-Eurovision flimkien ma' Filip Villa. Ekku. Sewa. Aħna hawnhekk f'din il-kaxxa tfajna l-ismijiet tal-kanzunetti li bihom mort tirrappreżenta lil Malta inti. Tajjeb, u Filip. U Philips. Philips. Ma' Gerard. U ma' Gerard. Inti ħallitella isem wieħed biss minn dawk il-kanzunetti kollha. U l-isem li jint ser it-tella, aħna 50 minuta ħalli nbidluk niprufaw bħal dik il-kantant jew kantanta u trid timi ta' inti li dik il-kantanta li tella tirrappreżentana fil-Eurovision għal din. Aħna għandna l-wardrobe imlija, grazzi Liljana u kif ukoll lil Grazzjella li huma wkoll it-tim tagħna li qegħdin fil-green room. How bad is it? Issa jippreparaw dan l-affarijiet. L-wardrobe imlija. Għandna ħafna. Hemm xi waħda li tixtieq iktar minn oħra jgħid tgħidilniex. Le, ta'. Le. Jien għandi waħda partikolari, ma wana. Vertigo. Ekko t-tiġu għalbi. Vertigo. Għanna l-fan kollox għanna. Ċaw kollox għanna. Għaxdika kienet birriħ. ċħan għamlu? Moment ta' suspans. Moment ta' suspans. Mela. Għawek edin għada. Għawek emm iktar taħt forsi waħda. Tella, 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 Illa l-lu kif ktafta, ħana għara. Xtaħzbu, xtaħzbu. Not warek, not warek, not warek. Ħajdu li xtaħzbu. Jina vertigo, nej. Inti tajt vertigo, inti? Ok, taħse. Taħse vertigo, inti? Vertigo, inti. Taħse vertigo, inti? Toġobli di. Toġobli di, eh? Li best Olivia, forse? Kem toġobli dur, dur, dur. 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 Desire Claudette Patch! Desire! Mela, ħanitlop. L-ewwel darba li mordi għandiku. L-ewwel darba. L-ewwel darba. Oh, ħanitlop Liljana u xek. Il-Grazzjella jitlu. Ħanilqgħu magħna Liljana u l-Grazzjella li huma t-tim tagħna fil-fatt għal issa jidħlu huma Jana u Grazzjella. Intom ħalli jkollkom task diffiċli għaliex ma tantx għandna ħin fil-verità. Ġifieri ma kenniex kien nippreparaw, ma kontix nafu li waħda ħalli. U tridu Props li għandna. Bli għandna irridu dana. Ġifieri x'għan nagħmlu eżatt issa. Xe, sabu l-filmat, all right? Ħanfakrukom dil-kanzuna ta' sabiħa u nsellu wkoll għal l-onorevoli llum Claudette Buttigieġ, ħabiba tagħna wkoll u fil-fatt ħatara lil Gerard għall-ewwel darba jemeta kif ġimna kif ħadkun. Mela, eħan fakru kom naqra. L-2000, fl-2000, sen 2000, il-kanzunetta ta' Desire li baqgħet popolari sallu wara ħana raw lil Geraldine Desire, insomma, araw intom. La Geraldine oħra di. To grow, it takes two hearts that beat to the rhythm of what you push me away. I take fear of pain, turns my fire to smoke with one word, with one stroke. Deep in my heart, it desire to love. Deep in my soul. Ħajma! Rajna bla nifs! Ekku, bla nifs! Bla nifs ħallejna lil Gerard
U bla nifs l-Grazziella u l-Jana. Ftit sekundi kellkom, imma irnexxir komik. Xaħġa ta' malajru, kif tista' tirranġa. Tirranġa, kif iċax minn parrokka minn l-lipsu, ftit t-prova. Oh, vera, ftit sekundi għamlu l-mirakli, imma kellhom kollox preparat biex tagħmel affer, għadu jaħsbu għal-kull kanzunetta, ġifieri vera, grazzi. Grazzi ħafna, grazzi. Mela, helvet, di laqbat maħħa wisi, nedi. L-ohra, wim. Dili mqarba. Li mqarba. U dili l-kwita. Mela, aħna preparajna u kol il-backing għemna. Aħna l-backing vocals. Backing vocals hi aħna. Mela, ħallin introduċu l-kanzunetta li jmiss tirrapprezenta l-Malta. Kompożizzjoni ta' Philip Vella, lirika ta' Gerard James Borch, tkanta Geraldine, Claudettine, Pacin, al canzonetta Desire! Lala! From the first day I saw you to the last time we met, a desire to hold you, have you, and make you mine. Ħatuħu n-nifs. ħassejtni li kellin n-nifs. Michael Wright. Ma naqbel miegħek, kuti, naqbel miegħek. Mela, ħankunu magħkom dal-waqt, ħankunu magħkom dal-waqt. Proset. Ma xerqitlu, x'taħseb fil? Eh? Proset. Proset tal-li kellu l-unur tkantani s-song tiegħi. Mela, ħan fakrukom tinsewx għandna ħafna kompetizzjonijiet fuq il-paġna ta' Sibtek fuq Facebook, ħan fakrukom ukoll aħna qed nagħmlu da' sorpriżi għadkom fiċ-ċans jekk tixtiequ tiltaqgħu ma' xi persona tal-qalbkom nisomlulkom dek live fuq Sibtek. Ġifieri għajdulna, ibatulna ukoll messaġġ
fil-paġna ta' Sibtek fuq Facebook jew kellha fuq l-Instagram. Qegħdin nippreparaw il-programmi li jmiss, hemm diversi sorpriżi fosthom blind dates li ma tkomx titilfu. Ibqgħu magħna, nixtieq nieħu spunt li ningrazzja wieħed mill-partners uffiċjali tagħna, Nescafé Dolce Gusto, grazzi ħafna. Ħalli morru għal ftit ħin, ftit żgħira ħin. Ħaniġu u nagħmlu l-konklużjonijiet tagħna minn hawn u ftit sekondi oħra tisilqu nix, ibqgħu hemm.